Fuq il-programm Newspoint li xandar fuq wan kull nhar ta' ħamis fit-8:09 ta' filgħaxija, dan l-istazzjon żvela numru ta' gruppi fejn mijiet u ġili anke eluf ta' persuni xandru materjal pornografiku ta' nies mingħajr il-kunsens tagħhom u anke pornografija ta' individwi taħt l-età. One News kiseb aċċess għal numru ta' gruppi differenti ta' dan it-tip. Fost id-diversi messaġġi li ntbagħtu hawn ħafna membri b'mod regolari jistaqsu għal materjal pornografiku ta' nisa differenti. Fil-fatt waqt li l-messaġġi kienu qed jiġu investigati minn One News ma kienx okkażjoni rari li jinstabu talbiet għal materjal pornografiku ta' ħbieb, raba u membri ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet u saħansitra anke membri parlamentari u anke bniet taħt l-età. Karatteristika komuni bejn kull grupp il-membri jistgħu jitolbu għal pornografija ta' nies Maltin bl-isem u b'mod regolari dawn in-nies jaqtaw xewqithom hekk kif min ikollu dan il-materjal jitfgħu fil-grupp jew jibgħatu b'mod privat lil min ikun talab għalih. Sfortunatament id-domanda għal pornografija ta' Maltin taħt l-età mhijiex rari f'dawn il-gruppi, hekk kif membri ġieli jistaqsu b'mod dirett għal dan it-tip ta' pornografija, filwaqt li fi grupp partikulari kien hemm sessjoni sħiħa dedikata biss għal pornografija ta' Maltin li għandhom inqas minn 18-il sena. One News għamel kuntatt ma' Surġent Matthew Sacco mit-taqsima tas-cybercrime li spjega magħna l-kunċetti ta' revenge porn u l-pornografija tal-minorenni fajnejn il-liġi. U stqar li rigward il-pornografija tal-minorenni wieħed jista' jxellef difreh mal-ġustizzja serjament jekk ikollu kuntatt ma' dan il-materjal. Rigward ovvjament fejn jidħlu minuri, aħna li nagħmlu nassistu l-investigatur biex naraw minn ħal materjal u apparti minn jkunu ħal materjal naraw minn qed jixxerjaħ sewwa għax dejjem idu nżommu f'moħħna wkoll illi bħala materjal fejn jinvolvu l-minuri il-fatt li krejajtu qiegħed fil-possess tiegħek jew inkella inti qed tixxerjaħ dejjem qed tikser il-liġi. Huwa kellu wkoll appell għal persuni li xi darba jirċievu dan it-tip ta' materjal sabiex wieħed jiftakar fil-konsegwenzi tat-tixrid ta' dan il-materjal. Importanti ħafna huwa li meta jiġri hekk ovvjament il-persuna ma jixxerjax dak il-kontenut, ma jixxerjaħx mhux għax qed jikser il-liġi meta tiġi xxerjat il-kontenut, iżda iżomm f'moħħu illi ġo dak il-kontenut espliċitu sesswali kemm filmat kif ukoll video jew inkella ritratti hemm persuna illi once li dak il-filmat jew ritratt reġa' ġie xxerjat dik il-vittma qiegħda tispiċċa terġa' tiġi iktar ivvittimizzata. Ovvjament ħadd tagħmel iktar ħsara milli ġiet. Ġifieri inti l-fatt li xxerjajtu ma tikseb xejn fil-verità. Ġast ħsara iktar u vittimazzazzjoni iktar lill-individwu.